Minkejja li ħafna ristoranti bħalissa qed joperaw servizz ta' deliveries, dan mhuwiex biżżejjed biex in-negozji ma jalqux. Sostnit dan l-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments li fi stqarrija ta' tħarsa lejn is-sitwazzjoni preżenti kaġun tal-pandemija u d-daqqa li ħallit din il-marda fuq l-ekonomija Maltija. Għalkemm 76% ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ ifaħru l-għajnuna tal-Malta Enterprise kien hemm xorta ċertu stabilimenti li kellhom ikeċċu lill-impjegati part-timers. L-istħarriġ tal-assoċjazzjoni juri biċ-ċar li hemm ċertu ristoranti li kellhom jalqu kompletament minħabba l-pis tal-kirja. Dan filwaqt li hemm oħrajn li huma mħasba rigward meta se naslu biex niftħu mill-ġdid. Ħafna sidien ta' ristoranti jinsabu ferm inkwetati fuq il-fatt li n-nies xorta qed joqogħdu lura ħafna milli jonfqu filwaqt li ċertu miżuri bħal pożizzjoni tal-imwejjed tal-ikel il-bot minn xulxin żgur se joħolqu dubji dwar kemm l-operat tar-restoranti jista' jkun tassew vijabbli. U dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-ħwienet tal-ħwejjeġ tkellmet il-kap eżekuttiv taċ-Chamber tal-SMEs Abigail Mamo illi f'intervista ma' Il-Mument spjegat illi din il-mossa ġiet bla mistenni u dak li jkun ma setax jipprepara liha. Abigail Mamo tispjega illi din tal-maskrija waħda mill-ħolqot il-problemi u għalhekk li għandu jkun hemm aktar konsultazzjoni u tħejjiet biex ħadd ma jinqabad fuq siq waħda.